Ittilef il-ġlieda l-ħajtu wara xar jissielet fit-taqsima tal-kura intensiva. Ir-raġel ta' 71 sena mill-Mosta li fl-ewwel ta' Diċembru kien involut f'inċident f'sit ta' kostruzzjoni. Dakinhar għall-ħabta ta' nofsinhar ir-raġel kien qed jagħmel xi xogħol fi blokka ta' appartamenti fit-triq il-wied fl-iklin meta xi raġuni huwa għamminoli. Fl-isptar Mater Dei kien iġġieh ċertifikat li jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu u ttieħed tal-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Madankollu sfortunatament hu miet is-Sibt, l-għada ta' għeluq ix-xahar minn meta seħħ l-inċident. Dwar il-każ għadha għaddejja l-inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Għassa Marsen Farrugia assistita mingħand ta' esperti fil-waqt li aktar investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett.